Bejn l-1976 u l-1990 Carmen Ugalja kien ix-xufier personali tal-Perit Domingo Mintoff. Kienu waslu kullimkien sakemm dan Prim Ministru fl-1984. Mintoff kien jevita li jimxi mal-protokoll, kien jippreferi jsuqu jew jgħod quddiem. Carmen jirrakkonta kif l-inkwiet tiegħu mal-Perit Mintoff kien dejjem dwar l-għażla tal-karozza. Nittrabil li kellna aħna dejjem fuq il-karozza, dejjem qatt ma kellna karozza tajba. Mbagħad pereżempju meta mort jitħattu jgħidli dik li ngħidlu dik mhix tajba Perit, jgħidli inti xejn ma jogħġbok. Mbagħad darba ġie Spiteri, il-Ministru qalli ħnixtru lek ġiex Mercedes. Kif tridu, jien għadt li rridu. Huma li qalu lahu jixtru ġiex Mercedes, iġġennen. U niżel qalli inti l-kiesa tmur tgħidilha tlek qasna. Minkejja l-kariga li kellu, il-Perit Mintoff qatt ma fittex lussu żejjed fil-karozzi li kellu. U marit qatt marit lussu ta' karozzi. Iġifieri kienu jgħidulu tawħ tal-Armiral, tal-Amerikan, u jien kull darba mmur da, ma żewġ għax mhux tkun tajba għalih. Għax hu jekk ma tkunx awtomatik. Carmen jitkellem magħna dwar l-imħabba li l-Perit Mintoff kellu għall-baħar. U għalkemm jgħidu li l-baħar żaqq radba u rasu jibsa, il-Perit Mintoff avventura fil-baħar kien jidħol għaliha. Pereżempju jekk l-ewwel saqsik kellek isma' jgħidlek mor della mara tajba pereżempju jgħidli l-baħar kif inhu. Jekk taraħ qawwi tajbux li qawwi għax jaqbes. Allura konna ngħidlu pereżempju ngħidlu meħmieġ hemm il-baħar ngħidlu ġi qed jitfa' ejwa meħmieġ jgħidli ngħidlu qed jitfa' l-ġew jgħidli mela nimxu llum ma nagħmlux. Mhux l-ewwel darba li ta' madwaru għalaw xi għajta mingħand il-Perit Mintoff, iżda mill-bqija kien bniedem ta' qalb tajba u jirrispetta lil kulħadd. U sakemm tidraħ dbagħti miegħu. Sakemm tidraħ wasli tidraħ għax darba minnhom meta morna l-Libja pereżempju ħanna ġegamra, u nakku fednajja u hemm ġokamra oħra kienet minna minn nies oħra. U ġa kien sjaqbad jgħajjat miegħi. Għarklu minn nies għarklu jaħsbuk li qed tagħmel xi sa talaq li ħalqi wkoll issa u għad, insomma, konna nadduha, kont nadduha. Ejwa lejjek, kont taf tittekel jaħ, tgħix miegħu. Il-Perit Mintoff kien magħruf għalkemm kien jgħin il-fqir. Lejn l-aħħar ta' ħajtu minkejja li saħħtu marret lura baqa' jrid jgħin il-laqda tas-Sammaritani illi tant kienet għall-qalbu. Tal-aħħar rajtu l-isptar qed nerfa' lu rasu għalli jisma' għalli int għal titmol magħna fis-Samaritana u għattu iwa Perit għattu jiena hemm niżel u rajt ngħidu xejn għax qiegħed l-isptar. Għalli mela għalli biex lesti ruħek biex ninqarak niftehmu u nintaqgħu l-ewwel laqgħa. Fuq is-Samaritana kien moħħu biss. Fuq il-fqir kienu ħobbu ħafna l-fqir.